Fil-waqt li r-rapport juri li żgħażagħ b'mod ġenerali jgawdu minn livell għolli ta' benesseri, is-sitwazzjoni fil-verità mhijiex daqshekk pożittiva. Dan intqal waqt it-tnedija tal-Child Wellness Index tal-Università ta' Malta u tal-Fondazzjoni Maltija għall benesseri tas-Soċjetà li saret fil-Parlament ta' Malta l-erba' filgħodu li waqta ġie żvelat kif iż-żgħażagħ Maltin qed isiru inqas ferħana. Simili ta' x'intqal fil-World Happiness Report li wriet kif iż-żgħażagħ Maltin huma fost l-inqas ferħana fl-Ewropa. Dan ir-rapport ġie miġbur mill-akkademiċi universitarji Carmel Ċafaj, Rachel Spizzeri, Natalie Gallia u Marie Briguglio. Ġie spjegat id-dettalji ta' 364 tifel u tifla ta' bejn is-7 snin u 15-il sena li pparteċipaw f'dan l-istħarriġ li sar forma ta' 3 kwestjonarji separati għal tfal ta' bejn 7 snin sa 8 snin, ta' 8 snin sa 11-il sena u ta' 11-il sena sa 15-il sena. Fir-rapport ġie żvelat li 9% tal-adolescenti jsibu serħan meta jweġġgħu lilhom infushom, filwaqt li 17.3% ta' tfal bejn 7 snin u 8 snin esperjenzaw il-bullying. Il-pressjoni akkademika, il-bullying, it-tniġġis u s-solitudni huma kollha raġunijiet għal wieħed ma jħossux ferħan. Deru wkoll li iżjed ma tfal jikbru inqas qed ikunu sodisfatti b'ħajjithom. Però għandna gradient b'tali mod illi in general iktar ma tikber iktar tonqos is-sodisfazzjon fil-ħajja l-istess bħalma rajna fost it-tfal infatti. Waqt din it-tnedija kien hemm ukoll ix-Shadow Minister għall-Familja u s-Sigurtà Soċjali Albert Buttigieg li sostna l-importanza tal-familja għall-benesseri u l-edukazzjoni tal-valuri għat-tfal. Il-familja hija l-importanti propju għall-well-being tat-tfal tagħna. U t-tfal tagħna huma rifless ukoll tal-well-being tal-familja. Min-naħa tiegħu il-web tal-Oppożizzjoni Robert Cutajar qajjem punt interessanti dwar jekk hemmx bżonn issir bidla fis-sistema edukattiva ta' Malta, filwaqt li wkoll semma l-importanza tal-valuri fih dan il-familji Maltin. Irridu naraw illi meta nitkellmu fuq il-valuri we mean what we're saying. L-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia temm it-tnedija billi sostna dwar l-importanza li jaħdmu sabiex il-pariri li semmew waqt din it-tnedija ma jaqgħux fuq widnej torox.